Fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Araw waslet il-milja ta' żminijiet meta Alla jibgħat lill-ibnu fid-dinja. Bdejn l-antifona tistedinna biex nimtlew bit-tama bil-miġja li Alla se jkun magħna qiegħed fostna. Ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħaffef nitolbuk mulej Ġesu u la tiddawwarx biex aħna li nittamaw fit tjubitek ikollna l-għajnuna u l-faraġ tal-miġja tiegħek. Int li jintalla u tgħix wissaltan ma' Alla l-Missier flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samuel. Meta s-Sultan David mar joqgħod f'daru u l-mulej serħu mill-edewwa kollha ta' madwaru, is-Sultan qal lil Natan il-profeta: Issa ara jiena qiegħed f'dar taċ-ċedru u l-arka ta' Alla qiegħda f'nofs ta' tinda. U qal Natan lis-Sultan: Kull ma għandek fi ħsiebek li tagħmel mur għamlu għax il-mulej miegħek. Imma dak il-lejl stess ġiet il-kelma tal-mulej lil Natan u qallu: Mur għid lil qaddej tiegħi David, dan jgħid il-mulej: Se tibni li int dar biex noqgħod fiha? Ara, jiena ħadtek mill-merat minn wara l-imrieħel biex tkun prinċep fuq il-poplu tiegħi Iżrael. Dejjem kont miegħek f'kull ma kont tidħol għalih u meta int qritt l-edewwa tiegħek kollha minn quddiemek. Issa jien nibnilek isem kbir jixbaħ l-ismijiet il-kbar li hawn fid-dinja. Nagħmel post tal-poplu tiegħi Iżrael u nqiegħed hemm fejn jammar bla biża' u ma jaqsux iżjed il-ħżiena bħalma għamlu sa minn dejjem. Jiġifieri sa minn meta qajjimt l-imħallfin fuq il-poplu tiegħi Iżrael u nsħerħek mill-edewwa tiegħek kollha. Lilek imbagħad il-mulej jagħtik kelma li jibnilek dar. U meta int tittemm żmienek u tkun straħajt ma' missirietek, jiena nqajjem nislek warajk, nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Jiena nkun għalih missier u hu ikun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. it-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixandar fommi l-fedeltà tiegħek għax jiena qed tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem b'ħasmewiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għamilt patt mal-mażul tiegħi, ħlift lil David il-qaddej tiegħi, jien nagħmel li nislek jibqa' għal dejjem li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. U isejjaħli, int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tieba tiegħi inżomma fuq u għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Alleluja, alleluja. O xemx tiela, dija ta' dawl ta' dejjem u xemx tal-ġustizzja. Ejja u dawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-dell tal-mewt. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien, Zakkarija missier Ġwanni imtela bl-Ispirtu Santu u beda jħabbar u jgħid: Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu bħalma wiegħed fl-imoddi fomm il-profeti għad-disin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna l-qiegħatina li wara li jeħlisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu ħajjitna kollha. U inti tfajjel tissejjaħ profeta l-aktar għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu u tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni permezz tal-maħfra ta' dnubietom mogħtija mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li mill-għoli jiġi jżurna bħal xemx tila u jdawwal lil min jinsab fid-dlamijiet u d-del tal-mewt u jmexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Il-kelma tal-mulej. Wasalna fil-ġurnata biex fit-tmiema niċċelebraw id-dawl ġdid. Dan hu li jfisser il-lejl tal-miljiet, mhux għax Kristu twieled f'nofs il-lejl jew bil-lejl, imma l-liturġija tagħżel li anke permezz tan-natura li ddawwarna u li maħna ngħixu tfissrilna dak li jiġri realment fil-ħajja tagħna, fid-dalma tagħna spiritwali. Il-lejl spiritwali li jiġi jimdawwal bid-dawl ta' Kristu. U għalhekk ejjew ngħixu dawn l-aħħar ftit sigħat mhux tant modijin fit-tisjir, fit-tiżjien, fil-aħħar ġirija sfrenata għax-xiri. Imma nsibu dawk il-momenti fejn inħejju ruħna tas-sew u fil-waqt li nippreżentaw naraw ftit id-dalma tagħna ejjew nippreżentawha lill-mulej. Biex aħna wkoll kif Zakkarija ma twelid ta' ibnu id-dalma li kellu twarbet għax Ġwanni ġie jħabbar il-dak li jkun id-dawl huwa jinfex fana ta' tifħid lill-Alla. Hekk ukoll aħna narfu nirringrazzjaw lill-Alla kemm huma sbieħ dawn il-kelmiet hekk li bihom jagħtalaq din it-talba ta' tifħir. Mogħtija l-ħniena, mogħtija mill-qalb ħanina ta' Alla li mill-għoli ġie iżurna bħal xemx tila li jdawwal id-dlamijiet tad-del tal-mewt tagħna. Ejjew nitolbuh biex il-mulej hekk bid-dawl tiegħu ikompli jmexxi il-mixi tal-tagħna personalment, tal-familji tagħna fit-triq tas-sliem, it-triq li tkun imdawla mill-kelma tiegħu. U fl-istess ħin ikollna ċans dik iż-sbuħija li nduqu l-imħabba u l-ħniena tiegħu għalina. U bil-wifqa ejjew iż-żisħuti issa nresqu it-talbiet tagħna il-missier qaddis dawn it-talbiet tagħna. U llum aħna wkoll rridu nitolbuk għall-Knisja mqazza tiegħek. Għatija id-den u l-qawwa tal-Ispirtu biex hija wkoll bħal Ġwanni tkompli tħejjina biex narfu il-preżenza tiegħek fostna. Nitolbuk mulej għal dak kollha li għandhom il-poter
għamel li dan jużawh mhux biex jaħkmu fuq il-popli, iżda biex bħalek juru l-imħabba u l-ħniena għal popli kollha, biex il-popli kollha jissaltan il-paċi u l-imħabba reċiproka. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex il-kelma li aħna nisimgħu inħalluha tnissel f'qalbna sens ta' paċi u tkeċċi id-dlamijiet mill-ħajja tagħna. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek lill-morda u l-dak kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamissier qaddis dawn it-talbiet li din il-familja nġabret madwarek biex tinżiġlek innu tarat il-ħajr għax il-ħnina tiegħek tinfirex kull żmien. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej ilqa' l-offerti tagħna biex it-qarbina tagħna bihom tnaddafna minn ħtijietna u jkun jistħoqilna nistennew b'qalb safja il-miġġa glorjuża ta' Ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennitu bl-akbar rozza. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u worieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitennew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlu l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċ ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-għola ta' smewwiet imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli ta' smewwiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex jisiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li tlaħal kalċi reġerad dil-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xirrita likom wal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Issa li ħadna r-ruħ bid-doni tiegħek tal-aġeb, għatina mulej li kif nitħejjew għat-twelid imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll b'ferħ kbir niksbu id-doni tiegħu ta' dejjem. Bi Kristu Siedna. Nagħtikom il-ħinijiet ta' ċelebrazzjonijiet f'dan is-santwarju illum. Fis-sitta ikollna l-quddies ikun issa fis-6:30 tkun tot ukoll il-quddiesa tal-Fġili, fis-6:30 u fil-11:30. Imbagħad nhar il-miliet għada il-quddies ikun bħal dak tal-ħdud. Fis-6:15, fit-8:30, fl-10, fil-11:15, imbagħad is-santwarju jagħlaq u jerġa' jiftaħ fil-4 għal quddiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija. Il-quddies peress li kif tafu ma nistgħux nilqgħu in-nies kollha fil-Knisja li irridu nżommu ir-regolamenti li jitolbu minna l-awtoritajiet tas-saħħa. U għalhekk il-quddies tas-6:30 tal-lejla, tal-11:30 ta' bil-lejl u ta' 8:30 ta' filgħodu sejrin ikunu kollha imxandra fuq il-Facebook page tas-Santwarju ta' Pino biex min ma jkunx jista' jiġi jista' isegwi mid-dar u l-quddiesa tkun tot ukoll f'dawn iċ-ċirkustanzi. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu flimkien 3 Avamarijiet lil Nomna Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.